Il-mulej magħkom, Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesù qal lid-dixxipli tiegħu: Jixħtu jdejhom fuqkom u jippersegwitawkom, jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfgħukom il-ħabs, u jeħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswirkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom, toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom, għax jien nagħtikom kliem u għerf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqaflu jew imerih. U jitradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom, u lil xi wħud minnkom joqtluhom, u kulħadd isir jobgħodkom minħabba f'ismi. Imma xagħra waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Tanim tal-Evanġelju. Nagħmlu riflessjoni ċkejkna fuq din is-silta tal-Evanġelju li għadna kemm smajna. Forsi nistgħu niġbruha silta qasira tista' tinġabar f'kelma waħda jew virtù waħda: il-perseveranza. Niftakar illi meta tkun għadek seminarista, ġifieri qabel insiru saċerdoti f'dawk is-7 jew 8 snin, ħafna nies li niltaqgħu magħhom jgħidulna din il-kelma: perseveranza, santa perseveranza. X'inhi fir-realtà l-perseveranza? Hija il-motivazzjoni jew id-determinazzjoni illi timbuttak biex inti tilħaq l-iskopijiet u l-għanijiet ta' ħajtek. Hija dik il-forza, il-perseveranza illi iżommok għaddej sa ma takwista dak li trid, minkejja li fit-triq tiltaqa' ma' slaleb, mal-ostakli u mad-diffikultajiet li ħafna drabi jiżvijawk u jiskoraġġuk. Ġesù jitlob minna d-dixxipli tiegħu din il-virtù tal-perseveranza. F'perseveranza speċjalment fl-affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-fidi tagħna. Lid-dixxipli Ġesù ħafna drabi kien iwissihom u jgħidilhom: ara, jekk tridu timxu warajja bis-serjetà, tridu tipperseveraw, għax ostakli u diffikultajiet se tiltaqgħu magħhom. Naħseb din il-kelma Ġesù qiegħed jgħidha lilna wkoll illum. Jekk aħna fil-mixja tagħna warajh qatt ma sibna tfixkil u qatt ma sibna diffikultajiet, mela forsi l-mixja tagħna wara Ġesù mhuwiex qed noħduha bis-serjetà biżżejjed. M'aħniex ngħixuha b'mod sħiħ u awtentiku. M'aħniex qegħdin nagħtu xhieda biżżejjed tal-fidi tagħna f'Ġesù. Xi jfixkel din il-mixja tagħna wara Ġesù? Xi jfixkel id-dixxipulat tagħna? Jiena naħseb dawn iż-żewġ diffikultajiet. L-ewwel nett il-qtieħ ta' qalb. Jgħidu li l-iżjed għodda fina u l-aqwa għodda li għandu x-xitan hija l-qtieħ ta' qalb. Waqt li Ġesù jixtieq minna l-perseveranza u d-determinazzjoni, ix-xitan idaħħlilna d-dubji f'moħħna u jaqtalna qalbna biex nieqfu f'nofs ta' triq. Naqtaw qalbna fil-mixja tagħna wara Ġesù għaliex ħafna drabi nħossuna dgħajfin. Ħafna drabi nistaqsu lil nfusna u ngħidu: jien kif nista' nasal? Jien qatt xi darba se nkun denju li niret il-ħajja ta' dejjem? Jista' jkun li f'din il-mixja tagħna wara Ġesù naqtaw qalbna x'najjew spiritwalment. Inħossuna li nitolbu, nippruvaw, naqgħu, it-talb tagħna ma jinstemax u nitilfu triq jew nieqfu fin-nofs ta' triq. It-tieni diffikultà
fil-mixja tagħna wara Ġesù tkun il-persekuzzjoni li jsemmi Ġesù stess. L-insara tal-ewwel sekli tal-Knisja kienu jafu tajjeb x'inhi persekuzzjoni bħal qaddisa li qed niċċelebraw illum għaliex dawn sofrew il-persekuzzjoni li waslithom biex imutu, jagħtu ħajjithom għal Ġesù. Aħna forsi il-persekuzzjoni moderna ta' żmienna mhijiex persekuzzjoni imdemmija, avolja ġieli nisimgħu bistejjer ukoll ta' nies li jagħtu ħajjithom imutu għal Ġesù. Imma l-persekuzzjoni li aħna nsofru llum hija persekuzzjoni iktar fina, iktar sottili. Forsi ma nindunawx biha, mhijiex persekuzzjoni violenti bis-swat, imma hija persekuzzjoni moħbija illi lilna kapaċi tkissirna. Illum biex tieħu bis-serjetà il-mixja wara Ġesù, trid tkun lest li ssofri, trid tkun lest li tbati. Mhijiex il-moda. Xi drabi jajruna u jżebbirħuna u kif jgħid Ġesù stess f'din is-silta llum saħansitra l-ġenituri tagħna u liedna qrabatna u ħbiebna. Huma stess iżebbirħuna x'nemmnu f'Ġesù. Ma risposta tan-nisrani mill-kelma ta' Ġesù llum mhijiex it-tajjir u l-ġlied imma hija l-perseveranza. Ħarsitna fuq Ġesù bħala d-destinazzjoni tagħna l-għana ħari tagħna nibqgħu mixjin warajh bla ma naqtaw qalbna jew nibżgħu mill-kuntrarju. Llum qegħdin nagħmlu din it-tifkira ta' Santa Katerina, Verġni Martri, bħala mara li perseverat. Dak li għamlet Santa Katerina, l-kobor tagħha qiegħed fil-fatt li hi ma qatgħetx qalba u ma beżatx mill-persekuzzjoni. Anzi jingħad li l-fidi tagħha kienet fidi li tittieħed. Meta l-imperatur batilha il-pagani kollha biex jikkonvertuha u ma tibqax temmen f'Ġesù, jispiċċat biex ikkonvertit lilhom u konvertit saħansitra il-mara tal-imperatur. Ma qetgħetx qalba, ma beżatx, ma ħadet il-mewt u kisbet il-kuruna tar-rebħa. Aħna nitolbu llum illi aħna wkoll nibqgħu sodi, nieqfu sħiħ fil-fidi tagħna kontra dawn iż-żewġ tentazzjonijiet, il-qtieħ ta' qalb u l-kuntrarju, l-persekuzzjonijiet fil-ħajja tagħna. Nimtlew bil-kuraġġ illum meta nisimgħu il-kelma ta' Ġesù jgħidha lilna lkoll illum. Jekk tibqgħu sħaħ fil-fidi, jekk tipperseveraw fil-fidi tagħkom, issalvaw ħajjitkom. Wara li smajna il-kelma ta' Ġesù ejjew issa nersqu lejh mimlijin fiduċja nresqulu t-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja l-ewwel nett ħalli l-Knisja tibqa' tħabbar l-Evanġelju u tagħti xhieda ta' Kristu fid-dinja tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-knejjes li huma persegwitati għall-insara li jbatu għax jemmnu f'Ġesù minħabba l-fidi u twemmin tagħhom biex fost il-popli kollha jkun hemm dejjem libertà u spiritu ta' tolleranza. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda tagħna, dawk li jsegwuna mill-isptarijiet, mid-djar tal-anzjani, dawk li huma milquta direttament mill-COVID, l-infermiera u t-tobba u dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Il-mulej jaqaf magħhom fil-bżonnijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mejtin kollha tagħna dawk li pperseveraw sal-aħħar fil-fidi tagħhom biex il-mulej jagħtihom il-premju tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskit inresqu tal-personali tagħna. L-interċessjoni ta' Santa Katerina għamel mulej li aħna nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi tagħna u nipperseveraw fil-mixja tagħna warajk, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.